TechMT nediet il-kors Accelerate, hekk kif din il-fondazzjoni ġiet akkreditata bħala istituzzjoni edukattiva mill-Awtorità Maltija għall-Edukazzjoni Għolja. Dan il-kors għandu lan li jinkoraġġixxi lin-negozji biex jaddattaw għat-trasformazzjoni diġitali neċessarja fil-ħajja tal-lum billi jinvestu fit-teknoloġija cloud. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ekonomija u l-Intrapriża Silvio Xkembri li qal l-involviment u l-implementazzjoni tat-teknoloġija f'pajjiżna huwa dak li se jkompli isaħħaħ l-ekonomija. Il-Ministru Silvio Xkembri qal kif dan se jgħaqqad it-tagħlim mal-innovazzjoni u l-qalba diġitali, speċjalment għan-negozju. Dwar dan il-Ministru Xkembri qal kif din tagħti opportunità lin-negozju sabiex ikunu aktar effiċjenti, iżidu il-qlieħ kif ukoll itejbu lilhom infushom billi jagħtu l-aħjar esperjenza lill-klijenti tagħhom. L-unika riżorsa li għandna huwa riżorsa umana l-ħaddiema. U allura għalhekk Accelerate qiegħed jagħmel proprju dak li jinvesti fl-aspett tar-riżorsa umana sabiex kemm jista' jkun iktar nies li jkunu qegħdin jaħdmu fid-dinja tan-negozju ikollhom ħiliet teknoloġi u diġitali sabiex ikunu jistgħu wkoll jikcaterjaw is-servizzi tagħhom f'dak li titlob id-dinja diġitali tal-lum.